Għal sena oħra Notte Bianca ġibdet eluf ta' persuni lejn il-belt kapitali li kienet armata l wieħed mill-akbar avvenimenti kulturali tas-sena. Matul il-lejl kien hemm aktar minn 70 proġett differenti ta' mużika, teatru, sfin u forom oħra ta' arti u divertiment madwar il-belt Valletta b'350 artist lokali u internazzjonali li pparteċipaw. Binijiet pubbliċi fetħu l-bibien tagħhom għal pubbliku fosthom il-Berġa ta' Kastilja, l-Palazz tal-President u l-Parlament li joffrew opportunità rari biex il-viżitaturi jieħdu toma tal-istorja u jaraw mill-qrib l-artifatti prezzjużi. Fl-istess waqt kien hemm proġezzjonijiet dwar l-istorja ta' Malta. L-atmosfera festiva kienet miżawda bil-mużika u apparti mużika moderna kien hemm ukoll mużika u ilbies tradizzjonali. Ma naqqas ukoll l-artiġjanat. Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li Notte Bianca tagħti l-opportunità lil Maltin u turisti biex igawdu sbuħija tal-kapitali f'atmosfera festiva ta' kulur, mużika u ikel. Is-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Alessin Zarafaċivelli sostniet li sena wara oħra Notte Bianca Valletta għandu rwol importanti fejn flimkien ma' Festivals Malta din is-sena għal darb'oħra ittellaw b'suċċess. Id-direttur artistiku ta' Notte Bianca Antoine Farrugia qal li l-programm imħallat intlaqa tajjeb u qal li l-edizzjoni ta' din is-sena kienet suċċess. Iċ-ċermen ta' Festivals Malta Aron Zara faħħar li l-Festivals Malta li qal komplit torganizza avvenimenti ta' kwalità. Il-kap eżekuttiv ta' Festivals Malta Franza Ġus qal li Notte Bianca huwa festival uniku fil-portafol ta' Festivals Malta u wieħed li n-nies jistennew biħġarhom. Notte Bianca 2025 ġiet organizzata minn Festivals Malta bis-sapport tal-Ministeru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali.